Stef, inti qatt ma waqaft. Le, qatt. Lanqas momenti diffiċli ħafna f'ħajtek. Le. Il-karnival kien għajnuna. Ma meta tgħid għajnuna f'liema ċirkostanzi. Ħanejdlek, li tmur għat-treatment u tmur id-dar lura. Meta tgħid treatment għala, tgħidilna l-istorja tiegħek Stef. Mela jiena sirt naf li kelli kanser, għal wieħed tnejn, ħanejtek. U kelli nieħu it-treatment tal-kimo. U kien bdejt il-kimo f'Jannar. F'Jannar. Ġifieri qed ngħidu ftit qabel karnival. Eżatti. Mhux faċli. Ara jekk inti tkun persuna li għandek tir li tagħmel xi ħaġa, tibqa' b'dak it-tir. Inkella jiena kont ngħidilhom l-isptar. Għamlu kuraġġ, mhux tmorru d-dar u nintefgħu ġo sodda. U jekk ma jkollokx tagħmel hekk tispiċċa. Ara jiena l-karnival għeni għax jiena wara treatment kont imur nagħmel sija nistrieħ u wara jew maħżen jew sfin. U qed ngħidlek sfin fi żmien il-Covid jiena ma waqftx. X'kuraġġ Stef. Kont immur hekk ngħidhom meta kienu qalu li l-karnival mhux ħajsir u għax mhux ħajsir għax mhux ħajlaħħu l-ħajjatin u għax qegħdin bdawk. Kont ngħidhom jiena wara l-isptar kont imur il-maħżen biex inlesti u kont imur is-sfin. Tal-ħġeb xi storja għandek Stef. Fis-sens risku kbir, għax inti meta tieħu treatment. Tkun weak ħafna ġismek. Fimtu fi dak iż-żmien il-Covid, milla panik sħiħ, ħadd kien jarni miġnuna. Però ġifieri inti tista' tikkonsidra li l-karnival żammek għaddejja? Ija, ħafna żamni għaddejja. Kemm mentalment, kemm fiżikament? Moħħok ma jaħsibx fuq dawk l-affarijiet, jibda moħħok jibqa' għaddej fuq il-karnival jew forsi xi ħadd ieħor fuq xi ħaġa oħra, ma jiena fuq il-karnival kont ninżel il-mażen. Ara moħħok ma jmurx jgħid jiena għal xiex ġalijek, jiena għal xiex hekk. Fimt? Għal xiex fuq għal xari, għal xiex hekk. Fis-sens moħħok. X'inhu? Terapija. Terapija.